Il-kwistjoni tal-kaċċa fir-rebbija tneħħiet mill-manifest elettorali tal-Partit Nazzjonalista wara nuqqas taqbil bejn iż-żewġ kapijiet fuq is-suġġett. Simon Busuttil kien qal li hu favur il-kaċċa fir-rebbija anke jekk qal mod ieħor lil tal-BirdLife. Filwaqt li Marlene Farrugia baqgħet determinata pożizzjoni kontra. Kontra l-kaċċa fir-rebbija għal raġuni waħda. Illi meta sfur ikun qiegħed isalpa biex ibejjed, jiena nħoss illi biex ikollok kaċċa sostenibbli f'dak il-mument l-asfur għandek tipproteġih. Imkejjen fid-Dar Ċentrali spjegaw kif in-nuqqas taqbil wassal biex dwar dan ma kien inkluż xejn. L-manifest elettorali kien tard anke minħabba nuqqas taqbil ikkonfermatu Marlene Farrugia nnifisha. Iva, aħna ddiskutejna, kien hemm fejn aħna laħħamna, kien hemm fejn aħna oġġezzjonajna. Konxi minn nuqqas taqbil li kien hemm staqsejna lil Marlene Farrugia issibilna fejn fil-manifest elettorali tissemma din il-kwistjoni. Ma kienx f'pożizzjoni li tagħmel dan u għamlitilna ċara li l-manifest huwa tagħha daqs kemm hu ta' Simon Busuttil. Tlabtek biex fil-manifest elettorali tal-Partit Nazzjonalista issib li fej hemm il-pożizzjoni tagħkom dwar il-kaċċa fir-rebbija. Għandkom tliet manifesti fejn qiegħda din il-pożizzjoni tagħkom. L-ewwel ħaġa dak il-manifest huwa tal-Forza Nazzjonali. Fl-aħħar jiem in-nuqqas taqbil dwar dan is-suġġett ħareġ fil-beraħ iktar minn darba. With regards to hunting, I campaign strongly against spring hunting. To commit with hunters to help them keep the spring hunting season. Spring hunting should not happen. One News jista' jikkonferma li din mhux l-uniku kwistjoni li tneħħiet mill-manifest elettorali. Saħansitra tneħħew affarijiet li għandhom x'jaqsmu ma' setturi importanti. Iva, aħna ddiskutejna, kien hemm fejn aħna laħħamna, kien hemm fejn aħna oġġezzjonajna.